Oriental, bearing gifts would travel afar, field and fountain, moor and mountain, following yonder star. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. Born a king on Bethlehem's plain, gold I bring to crown him again, king forever, ceasing never, over us all to reign. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. Frankincense to offer have I, incense on a day tonight, prayer and praising, all the men raising, worshipping God on high. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. Mead is mine, it's a bitter perfume, breathes a life of gathering gloom, sorrow sighing, bleeding, dying, sealed in a stone cold tomb. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Nitolbu. Missier Qaddis anqal fina x-xewqa li jinfittxu. Għatina li nitilqu nimxu. Mejjunin mid-dawl mhux biss tar-raġuni, imma tal-kelma tiegħek tal-Iskrittura. Biex inti mlina bil-ferħ meta naraw id-dawl tiegħek li l-istess ibnek Ġesu nixteħtu qudiemu nagħtuh qima u nofrulu il-persuna tagħna b'dak li hi. Inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kantaw flimkien l-innu lill-Ispiritu Qaddis li tolbuh ikun magħna matul din ir-riflessjoni li ser nagħmlu flimkien. Spiritu Qaddis tal-mulej, dawwa lil-moħna, lil-qalbna bizbik, kun għalina ser, milja ta' kull fer, għawi li ruħna mulej. Spiritu tal-paċi għallimna nħobbu u naħfru bl-arbi, ġeddet wiċċi l-art
feia minal-mar. Ella ahina mulher. Ella ahina mulher. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlehem tal-Ludija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi magi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu: Fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lud? Għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sama bihom u tħawwatu u Ġerusalemm kollu miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Messija. Huma qalulu f'Betlehem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta: U int, Betlehem, art ta' Ġuda, le m'intix l-iżgħar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jira l-poplu tiegħi Iżrael. Erodi imbagħad sejjaħ lill-magi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih rideritilhom il-kewba. Bagħathom Betlehem u qalilhom: Morru staqsu sewwa tifel u meta ssibuh ejjew għejduli, ħallina wkoll niġi nqimu. Dawk wara li semew lis-Sultan telqu u wara il-kewba li kienu raw tiela di tmixxa qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba imtlew b'fer kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw li t-tifel ma' Ommu Marija, inxteħtu fl-art imuh. Fetħu t-teżori tagħhom u offrew rigali debb, inċens u mirra. Imbagħad billi kienu mwissijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you are here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you were. Crucified, laid behind a stone, you live to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me. Crucified, laid behind a stone, you live to die, rejected and alone, like a rose
trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. You took the fall and thought of me above all. Mela, illum blajnuna Talla hija l-festa tal-Epifanija. Il-kelma Epifanija ġeja minn kelma Griega, Epifajnejja, li tfisser wirja, manifestazzjoni, xi ħadd li juri lilu nnifsu. U sa mill-antik din il-festa kienet tiġbor fiha 3 avvenimenti, 3 ġrajiet mill-ħajja ta' Ġesu. Tiġbor fiha l-ġraja tal-Maġi li qegħdin illum infakru, tiġbor fija il-wirja tiegħu f'Kana tal-Galilija, fit-tiġ ta' Kana, wera lilu nnifsu id-dixxipli jemmnu fih jgħidilna l-Vanġelu, u tiġbor fija wkoll il-wirja tiegħu fil-Magħmudija minn idejn Ġwan il-Battista biex mara Ġordan. Dawn it-3 wirjiet jiġu ċċelebrati illum. Jew aħjar nibdew iċ-ċelebrazzjoni tagħhom illum imbagħad ikomplu fil-ħdud li ġejjin. Nirriflettu fuqhom fil-ħdud li ġejjin. Hekk billi però aħna hawnhekk l-Epifanija ma nagħmluhx fis-6 ta' Jannar fil-festa tagħha, allura normalment jiġri li tinqabes waħda fir-riflessjoni tagħna. Tinqabes waħda minnu. U normalment li ma tinqabes naqbsu it-tieġ ta' Kana. Però mhux dejjem jiġri hekk. Skont kif jaħbdu l-ħdud fis-sena liturġika. U allura qegħdin nirriflettu llum fuq Ġesu li juri lilu nnifsu fil-ġrajja tal-Maġi. Il-Vanġelu tal-lum San Mattew jirrakkontalna id-dera ta' Ġesu lil pagani, lil nies li ma kinux mill-Lot. Ġew mill-Orjent, mill-Vant, xi maġi ġew mill-Vant. Ukoll anki jekk setgħu kienu Lot, mhux hekk il-Vanġelu ma jgħidilniex preċiż, imma anki jekk setgħu kienu Lot, żgur li kienu Lot li kienu jgħixu l-barra mill-art ta' Iżrael. U mhux hekk biss, imma kienu Lot li jgħixu l-barra mill-poplu l-magħżul għax kienu maġi. Għax kienu maġi. Il-kelma maġi hija traduzzjoni biex ngħidu hekk ftit devjata, mhux preċiża, tal-kelma magoj li għandna fil-Grieg. Il-kelma hi magoj. Magoj ġifieri magicians. Magicians. Imma aħna fit-tradizzjoni tagħna Kristjana u xek ma ħallejnihomx kif ħassibhom u kif fehmhom San Mattew, propju magicians, imma għamilnihom u xek l-ewwel kważi qishom orrief, nies intelligenti, għamilnihom nies astronomija u astrologi, għamilnihom imbagħad rejjiet, edna li huma slaten, influenzati mill-ktib tal-Profeta Iżajja. Il-ktib tal-Profeta Iżajja jirrakkuntalna, jurina kif ġew mill-bot, mill-Vant nies iġorru fuq l-ġimla ħafna tipi ta' ħwawar biex jeħduhom lis-Sultan, biex jeħduhom Ġerusalem. U allura aħna għadna it-tradizzjoni nisranija qdet dawn il-profezziji mal-figura tal-maġi biex ma nħalluhomx daqshekk koroħ għax magician kemm fit-tradizzjoni ludija kif ukoll fit-tradizzjoni Kristjana huma persuni il-barra minn dak li jrid Alla, il-barra minn dak li jixtieq Alla. Fil-fatt, jekk ikollna nfittxu fil-ktieb tal-Levitiku, insibu propju is-saħta ta' dawn il-magicians, jiġifieri Alla ma jridx illi l-bniedem jipprova jilab mal-futur, jew jipprova jilab man-natura, jew jipprova b'xi mod ifixkel, jew ibiddel, jew idawwar,
jew iġib kif iritu dak li huma ir-regoli normali tal-ħajja. Il-ktib tal-Levitiku dan. Waqt li għal-Kristjani l-insara l-ewwel katekizmu nisrani li jissejjaħ il-ktib tad-Didake. Ktib tad-Didake huwa l-ewwel katekizmu li jeżist ktib sabiħ ħafna, mhux kbir, ktib li taqrah hekk fi ftit sigħat, issibu fuq l-internet għal min jixtieq għal min irid. Sibu bl-Ingliż, sibu bit-Taljan, sabiħ ħafna. Huwa ktib antik tal-ewwel sekli tal-Knisja. Il-ktib tad-Didake, l-ewwel katekizmu tal-Knisja, ipoġġi il-maġija fil-gravità tagħha daqs is-serq u l-abort. Immaġinaw, l-ewwel jitkellem is-serq, imbagħad jitkellem il-maġija, imbagħad jitkellem l-abort. Jiġri daqshekk hu ikraħ li tkun magician, li tipprova tagħmel il-maġija, kemm fit-tradizzjoni Rudija kif ukoll fit-tradizzjoni Kristjana. U kienu dawn it-tip ta' nies illi jmorru jfittxu lil Ġesu, illi jippruvaw jarxu u xekk aħna ngħidu fis-sema, imma forsi mhux bil-fors fis-sema biex jaraw il-kwiekę, biex jaraw il-kewba, imma ppruvaw b'xi mod isibu d-dawl illi tagħti tifsira illi ddawwa lill-ħajja tagħhom, l-esperjenza tal-ħajja tagħhom. U ngħiduha kif inhi, ngħiduha kif inhi. Kieku jkollna nieqfu nirriflettu sewwa fuqna nfusna. Ikollna nammettu li aħna xi ftit bħalhom dawn. Xi ftit bħalhom għaliex? Għax kull wieħed u kull waħda minna bil-mod tagħna nippruvaw ndawruhom jew nbidluhom jew nawġuhom il-liġijiet tan-natura. Hekk jew le. Ħalluna mix-xjenza, għax ix-xjenza diġà u x'hekk tipprova tagħmel tagħha. Imma anki jien, anki kull wieħed u kull waħda minna, jista' jkun u x'hekk, jekk jien nista' ma nbatejx ngħaddi minn dik is-sitwazzjoni imma mingħajr tbatija, jekk nista' nipprova nagħmilha. Jekk nista' nkun aħjar b'xi mod u nibbajpassja r-regoli u n-normi tan-natura, jekk jista' jkun nagħmilha. Nagħmilha. Allura xi ftit jew kull wieħed u kull waħda minna nixbħu lil dawn il-maġi. B'mod speċjali aħna illi maħniex ġejjin mit-tradizzjoni Ludija. Aħna li m'għandniex u x'hekk il-bagalja, il-background tal-Antik Testament illi kien jiffurmana u x'hekk sa mill-antikità bħala poplu. Aħna li maħniex Lot, li maħniex ġejjin mill-Lot. Aħna bħala Kristjani, aħna l-Maltejn maħniex ġejjin mill-Lot, ma konniex Lot qabel u x'hekk. Fl-antik, fit-tradizzjoni tagħna imbagħad ikkonvertejna għall-Kristjaneżmu. Le, aħna ġejjin mid-dinja tal-pagani, mid-dinja tal-filosofija, mid-dinja tar-raġuni, kellna l-allat tagħna u x'hekk kellna l-idoli tagħna, imma maħniex ġejjin mill-linja tal-Lot, dixxendenti tal-Lot. Aħna ġejjin mill-pagani. U allura dan il-Vanġelu japplika perfettament għalina. Aħna illi bħal maġi infittxu id-dawl fuq l-esperjenzi tal-ħajja tagħna. Għax il-kol kemm aħna u x'hekk għandna sitwazzjonijiet fil-ħajja, għandna diffikultajiet, mhux bil-fors problemi kbar, imma għandna sitwazzjonijiet illi nixtiequ ndawlu, nixtiequ nifhmu, nixtiequ inbidlu fil-ħajja tagħna. U bħal maġi, jalla nitilqu nfittxu, nibdew nfittxu. Għaliex għax il-maġi l-ewwel ħaġa li jagħmlu li hija importanti ħafna għal kull bniedem, għalija, għalejk, għal kull wieħed u kull waħda hija illi tqum minn bil-qiegħda u tibda tfittex. Illi ma tibqax tranquill fis-sitwazzjoni li qiegħed fija u tibda tfittex xi ħaġa aħjar. Issa ħafna drabi aħna meta nippruvaw nfittxu xi ħaġa aħjar. Għax aħna joġobna l-maqiet. Aħna kista jkun u xek ma nbidlu xejn minn tal-bieraħ jew minn ta' qabel. Għaliex għax aħna ngħidu kif jien naf, kif se nkun ma nafx. U allura kważi anki jekk xi ħadd jistedinni biex nagħmel pass il quddiem biex inkun aħjar, kemm nitħajjar nagħmlu, kemm nitħajjar nirriskja,
Għaliex, għax minna nfusna jekk ftit jewwies inħossuna sew fis-sitwazzjoni li qegħdin fija, ma nippruvawx inbidlu biex inkunu aħjar. Imma din il-karatteristika tal-qat li noqogħdu, li ma nitħarkux, li ma nitqanqlux biex nimxew, li ma nfittxewx, ma tgħinniex nagħmlu l-esperjenza tal-maġi. L-ewwel ħaġa li jagħmlu l-maġi hija li jitħarku, li jimxu, li jibdew ifittxu. U ħafna drabi aħna meta nibdew nfittxu, meta ma nkunux sew, meta jkollna xi diffikultà, meta jkollna xi problema. U allura f'dan is-sens, il-problema, id-diffikultà tagħna tista' tkun il-kewba li tqajjimna min-nas tagħna, li tqajjimna mir-raqda tagħna u ttellaqna fit-triq li twassalna biex niltaqgħu mal-persuna ta' Ġesu. Tista' tkun il-problema tagħna il-kewba li tqajjimna minn bil-qiegħda u tlaqqana mal-persuna ta' Ġesu. Però jista' jiġri wkoll illi minflok tlaqqana mal-persuna ta' Ġesu, id-diffikultà tagħna minflok tkun kewba tispiċċa biex issir id-dlam tagħna li fih nerqu, li fih ma nibqgħux naraw fejn irridu nimxu u li fih nagħmlu ħsara lil nfusna u lil ta' madwarna. Kif jiġrilu Erodi. Meta twieled Ġesu f'Betlem tal-Ludija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew jistaqsu. Fi żmien is-Sultan Erodi. Għandna kontrast ċar bejn il-maġi illi għandhom l-istilla, għandhom il-kewba, jitilqu jimxu warajja din il-kewba. U Erodi flimkien ma daw kollha li hemm fil-palazz tiegħu li huma wkoll għandhom il-kewba. U mhux biss għandhom il-kewba, imma għandhom ukoll il-maġi illi telqu jimxu wara l-kewba. U mhux biss għandhom il-maġi, imma għandhom ukoll l-iskribi, għandhom ukoll il-qassisejn li jistgħu jiftħu l-iskrittura iqalbu fija biex jarfu jindunaw x'inej li ma jgħidin il-kewba u jitilqu ma wkoll li jimxu. Imma le. Għal dawn, għal Erodi u daw kollha li hemm fil-palazz tiegħu, din il-kewba isservi ta' dlam. Fil-fatt il-Vanġelu iktar il qudiem jgħidilna illi din il-kewba ma kienitx hemm fil-palazz ta' Erodi. Mhux tal-li hekk, tal-li meta l-maġi jitkellmu ma' Erodi u ma' dawk ta' miegħu dwar fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lowt x'jiġri. Jitħawwatu u Ġerusalem kollha miegħu. Għaliex? Jitħawwatu u Ġerusalem kollha. Mela dak li kien il-kewba id-dawl li kien ta' stimolu, id-dawl li anqal lill-maġi biex jibdew jimxu, biex jibdew ifittxu, biex jibdew avventura ta' libertà, avventura ta' ħajja, isibu jgħixu ħajja aħjar. Dak li għal-maġi kien ta' pożittività, għal Erodi u għal sħabu tal-palazz ikun id-dannazzjoni, ikun il-qerda. Imma għaliex? Għax bid-differenza mill-maġi, Erodi u sħabu tal-palazz huma autosuffiċjenti. Fi kliem ieħor, qegħdin sewwa, jew aħjar minn għalihom qegħdin sewwa. Għaliex qegħdin sewwa, minn għalihom qegħdin sewwa? Għax għandhom il-poter. U l-poter x'jagħmillek? Il-poter jagħmik. Il-poter ma jħallik xtara. Il-poter iġib miegħu sigurtà falsa. Min għalik għax għandek il-poter. Jista' jkun kull tip ta' poter ta'. Xi drabi anki fid-dar, fil-familja. Għax hawnhekk manda jien. Għax hawn tiegħi trid tgħaddi fuq ix-xogħol. Hemm kull fejn inkunu. Il-poter x'jagħmel? Waħda mill-karatteristiċi tal-poterija il-biża li xi ħadd jieħudulek. Il-biża li xi ħadd aqwa minnek, iktar f'saħħtu minnek, jirnexxielu jwarbek min-nofs. U dan hu li ġralu Erodi. Aħna nafu fuq Erodi iktar milli nafu fuq Ġesu.
Aħna nafu fuq Erodi iktar minna fuq Ġesu. Storikament, fl-istorja, mhux mill-Vanġeli. Għaliex? Għax Giuseppe Flavio li kien storiku li twilet ftejt snejn wara li miet Ġesu, u baqa jgħix sa wara il-waqa ta' Ġerusalem. Giuseppe Flavio jikteb fid-dettall l-istorja ta' dan Erodi. Jiktibha fid-dettall. L-ewwel qabel kollox dan Erodi ma kienx ludi, imma kien idumew, kien mill-idumija. U appost u xek rejb Izrael imma aktar x'kien maħkum mill-Arab f'dak iż-żmien. U l-mara tiegħu kienet minn Nabatej. Din il-mara l-ewwel mara tiegħu kienet minn Nabatej. U allura x'ifisser dan kollu? Ifisser illi Erodi is-sultan ma kienx mill-qoħ tajjeb mill-lowt min-nies li kien jikmanda. Għaliex għax il-lowt riedu sultan ludi li jmexxihom, mhux sultan barrani. Terġgħu tgħid dan Erodi kien bniedem verament bi problemi kbar mentali. Imma problemi kbar mentali mhux għax kien miġnun, imma għax kien narċiżista. Xi ġifieri narċiżista? Narċiżista jiġifieri tant kellu idea kbira tiegħu innifsu illi kif kien ixhom xi ftejt anke mill-bogħod xi teddida għal poter tiegħu kien jara kif jagħmel u jtajjar min-nofs lil persuni kollha illi setgħu jaħseb illi jieħdulu postu fil-poter. Fil-fatt Erodi qatel ħafna minn uliedu. Nafu li qatel ħafna minn uliedu. U dan għalfejn kien jagħmlu. Meta kienu jitfarfru xi ftejtu jikbru u jarawhom intelligenti u jarawhom bravi u jarawhom kapaċi biex jieħdulu postu biex ikunu slaten il-qudiem minn floku x'kien jagħmel? Kien jaqbad joqtolhom. Ara fejn wasal il-ġen ta' moħħu li t-tieni mara tiegħu li kien jisimha Marjamne, iżżewweġ kemm il-darba u kellu sa fejn nafu 14 tfal sa fejn nafu. Lil Marjamne t-tieni mara tiegħu kellu relazzjoni magħha ta' imħabba u mibeda. U meta beda jibża li jej u t-tifel tiegħu u t-tifel tagħha ta' din Marjamne se jaħdulu postu, oħtu wkoll oħt Erodi kienet tgħir ħafna għal din Marjamne għal mara tiegħu x'għamel? Qatilha, niżilha f'kantina u poġġija f'bettija mimlija blasel. U bil-lejl ħafna drabi kien jinżel u jitkellem magħha dan Erodi. Ara, jinżel u jitkellem magħha. Kien iħobba u joboda lil din il-mara. Imma raw xi bniedem kien. Kien marit b'marz tal-ġilda. Fil-fatt kien imur Ġeriko kif tafu intom iżżomm temperatura sħuna anke fix-xitwa għaliex qiegħda iktar l-isfel mill-livell tal-baħar. Kien jinżel Ġeriko, kien jagħmel it-trattament u xek b'dak it-tafal kollu mimli minerali tal-baħar il-mejjed. Kellu l-palazzi hemmhekk tiegħu tax-xitwa, kellu d-dar tiegħu tal-vaganza, hemmhekk il-vakanza kien jagħmilha fix-xitwa mhux fis-sajf, kien jeħles mill-ksieħ ta' Ġerusalem u jinżel Ġeriko. Meta wasal biex imut dan Erodi, li kulħadd kien jobodu. Ara x'għamel. Qabbad lis-suldati tiegħu biex meta jmut kif imut iduru u joqtlu il-familjari ta' ħafna minn dawk li kienu jaħdmu miegħu fil-palazz. Tafu għaliex? Għax qalbix almenu ikun hemm xi ħadd li jibki Ġerusalem meta mmut jien. Ara l-ġen ta' moħħu fejn wasal. Però fl-istess ħin dan Erodi kien bniedem intelligentissimu, kien bniedem bravissimu. Għaliex? Jekk ikolkom xi darba x-xorti nittamaw li l-mulija tina x-xorti li mmorru. Dan għamel binijiet li għadhom weqfin sal-ġurnata tal-lum. Meta semmi pereżempju il-Masada, pereżempju, dan irnexxu li jibni belt ġo muntanja. U fejn? Fid-deżert,
Rib il-baħar il-mejjed, fid-deżert fejn rari toqtor qatra ilma, irnexxielu jġib l-ilma minn Betlem u jimla ċisterni kbar li jagħmel. Għadik tista' tarawhom sal-lowm, il-belt ta' il-muntanja ta' Masada, l-fortizza ta' Masada, għadik tista' taraha sal-ġurnata tal-lowm. Ħafna minnha għadha wieqfa sal-lowm. Erodi, waħda mill-ikbar opri li jagħmel kien it-Tempju ta' Ġerusalem biex jipprova jitħabbeb mal-Lowt. Il-Tempju kien verament wieħed mill-ikbar eġubijiet li kienu jeżistu fi żmienu, fid-dinja kollha ta' dak iż-żmien. U dan il-ġenju, dan il-bniedem ġenju, il-poter però tant tela rasu illi biex ħadd u ħadd ma jkun jista' jieħudulu spiċċa jaqred bil-mod il-mod lil dawk ta' madwaru. Ibda mill-familjari tiegħu. Għax il-poter x'jagħmellek? Il-poter iġibek korrott, iġibek kriminali u jġibek giddieb. Hekk jagħmel Erodi. Jispiċċa jikdeb, morru, fitxu lit-tifel, ejduli meta ssibuh biex jien ukoll niġi nqimu. Il-poter giddieb u l-poter jispiċċa kriminali. Għaliex? Għax imbagħad x'jagħmel Erodi? Imur u joqtol l-itfal ta' Betlem, madwar 20-30 jikkalkulaw dak iż-żmien. Imma dik il-ġrajja tal-qtil tal-innoċenti tidħol tiffittja preċejs, tiffittja tajjeb fil-karattru ta' dan il-personaġġ, fil-karattru ta' Erodi. Għax hekk kien Erodi. Kien bniedem illi ma kienx jiflaħ li xi ħadd, ma kienx jiflaħ li xi ħadd seta' jieħodlu il-poter. U allura d-differenza bejn Erodi u bejn il-Magi x'inhi? Differenza li rridu noqgħdu ħafna attenti għalija. Illi il-Magi kienu nies li jfittxu, allura ma kinux iħossuhom autosuffiċjenti, allura ma kinux iħossuhom lesti waslu, allura ma kinux iħossu li jafu kollox, allura kienu jifhmu li jistgħu fil-ħajja jkomplu jagħmlu progress, jkomplu jikbru fil-ħajja, jikbru mhux fil-poter, imma jikbru bħala persuni. Il-Magi kienu jarfu illi id-dawl u l-ħajja ma jiġux minnhom infushom, imma ġejjin minn x'imkien ieħor, waqt li Erodi le. Erodi kien magħluq maqful fih innifsu, maqful fil-biżgħat tiegħu, maqful fis-sikurezzi folots tiegħu. Meta tiġri din il-ġrajja Erodi kien diġà mdaħħal fi żmien twieled bewieħed war fis-sena 73 qabel Kristu. Jiġifieri kellu madwar 68 sena. Tgħiduli għalfejn mhux 73 għax hemm żball u x'hekk. Aħna nafu li hemm daqsxejn ta' varjazzjoni meta bdew jgħoddu snin ta' wara Kristu. Jiġi prattikament Ġesu jiġi li twieled madwar is-sena 5 jew 4 qabel Kristu. Hemm daqsxejn ta' żball. Allura dan ifisser li Erodi fi żmien Ġesu kellu fuq is-60 sena, madwar 65-66 sena. Kien kważi wasal fl-aħħar ta' ħajtu u intom tafu x'jiġilu l-bniedem fl-aħħar ta' ħajtu. Iktar jintrabat ma' dak li jkun qiegħed jibża li se jitlef. U allura tidħol tajjeb fil-kuntest ta' dan il-personaġġ, din il-ġrajja tal-Magi. Imma noqogħdu ftit attenti. Għax fina hemm kemm il-Magi u kemm Erodi. Fina hemm kemm il-Magi u kemm Erodi. Hemm parti fina li tgħidilna isma', inti għadek ma tafx kollox. Inti tibqa' miexi. Inti m'intix id-dawl tiegħek innifsek. Tittagħti tifsira, spjegazzjoni lil ġrajiet li jiġrulek. Mhux biżżejjed li tirraġuna b'moħħok. Mhux biżżejjed il-loġika, l-intelliġenza tiegħek biex taraf tispjega il-ħajja tiegħek, il-ħajja ta' dawk li tħobb, il-ħajja ta' madwarek. U allura l-Magi x'jagħmlu jekk aħna nkunu bħalhom x'nagħmlu? Immorru nfittxu. U marru jfittxu f'post żbaljat il-Magi. Fl-aħħar mill-aħħar huma immaġinaw li lil Ġesu fejn se jsibuh, fejn setgħu jsibuh. Jekk qegħdin ifittxu s-sultan, dak li twieled sultan, interessanti. Dak li twieled sultan, fejn se jfittxuh, fejn se jsibuh, jekk mhux fil-palazz tas-sultan. Imma żbaljaw il-post. Imma ma jimpurtax, ma ddispravx, ma sawtux lilhom infushom, ma reġgħux lura għax żbaljaw il-post, le, għax min ifittex jaf
li jista' jiżbalja. Min ifittex jaf illi ma jafx kollox. Min ifittex jaf illi kultant ikollu jbiddel it-triq, jbiddel id-direzzjoni. Min hum li jaf illi in-natura stess, l-istorja stess, dak li jiġri madwarek stess, kultant jgħinek tbiddel it-triq. Jgħinek taraf li hemm bżonn iddawwar law jew lem u ma tibqax sejjer bid-direzzjoni li kont laqt bija. U allura il-maġi jaslu fil-palazz ta' Erodi u hemmhekk blajnuna tal-kelma Alla jaslu biex ikollhom indikazzjoni oħra fejn jistgħu jsibu il-veru dawl. Hemmhekk fil-palazz ta' Erodi kien hemm il-qassisini l-kbar u l-kittiba kollha, interessanti anki din il-koalizzjoni, dan il-ftehim bejn il-poter reliġjuż u l-poter politiku. Interessanti, Tħawwatu Ġerusalem kollha, ġabar flimkien il-qassisini l-kbar flimkien, jiġi l-poter politiku u l-poter reliġjuż flimkien. Rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwielet il-Messija. U inkwieta Erodi għax kien se jitlef il-poter. Imma Ġerusalem ukoll inkwetat. Għaliex inkwetat Ġerusalem? Ġerusalem inkwetat għax hi wkoll kienet se titlef ħafna in-nies kollha ta' Ġerusalem. Kienu se jitilfu ħafna. Għaliex? Għax Ġerusalem allura ma kienx beqgħet iċ-ċentru, mhux se tibqa' ċ-ċentru tar-reliġjożità, mhux se tibqa' ċ-ċentru tal-poter u tar-regoli u tal-liġijiet u tal-istrutturi reliġjużi li tindikaw tgħallem u turi kif għandhom iġibu ruħhom in-nies. Għalhekk titħawwad Ġerusalem kollha. Għax dan id-dawl ta' Ġesu, mhux hekk, igerfex lil kulħadd, id-dawl ta' Ġesu, idawwal lil kulħadd. U meta jien toqgħod għad-dawl ta' Ġesu, se tinduna kull wieħed u kull waħda minna, se nindunaw fejn aħna nistgħu nkunu aħjar. Jew aħjar fejn l-Ispirtu ta' Alla jista' jkompli jibbuttana biex nagħmlu pass ieħor leh. Pass ieħor leh. Fl-aħħar ta' triq ta' kull wieħed u kull waħda minna, fl-aħħar tal-mixja tagħna tal-ħajja, x'għandu jkun l-iskop, x'għandu jiġri biex ngħid ħajti hija suċċess, ħajti hija realizzata. X'għandu jiġri? Għandu jiġri li inti u Ġesu issiru ħaġa waħda. Li jien u Ġesu insiru ħaġa waħda. Dik il-laqgħa tal-aħħar, il-maġi jintefgħu wiċċhom fl-art jadurawh u jagħtuh lilhom infushom. Huma żewġ azzjonijiet li jidentifikaw lil bniedem mal-persuna ta' Ġesu. Meta inti tinżel ta' dura, meta inti jettejt tisma' inti għalija kollox, inti għalija kollox. U mhux biss għalija kollox bil-paroli, imma għalija kollox għax jien nagħtik kollox kull ma jien. U għal-iskop huwa it-tmiem, il-konklużjoni kif għandha tkun tal-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Tal-mixja tal-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Il-mixja li għamlu l-maġi għal-mixja tagħna. U allura f'Betlem tal-Ludija jikkwataw lill-profeta Mikea int Betlem art ta' Ġuda, hawnhekk San Mattew ibiddel ftit il-kwotazzjoni ta' Mikea. Għax Mikea ma jgħidx preċiż dak li qed naraw fil-Vanġelu, u inti Betlem art ta' Ġuda lem intix li sar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jira il-poplu tiegħek Iżrael, il-poplu tiegħi Iżrael. L-aħħar biċċa mhix minn mexxej l quddiem, dik mhix qiegħda fil-ktieb tal-profeta Mikea. Mikea x'jgħid? Għax minnek joħroġ dominatur. Dominatur, jiġifieri xi ħadd awtoritarju, xi ħadd li se jmexxi bil-baston, xi ħadd li se jmexxi bil-qawwa, bil-poter. U San Mattew ibiddilha għaliex għax Ġesu mhux hekk. Mexxej. Imma dan il-mexxej x'inhu? Raj. U r-raj x'jagħmel ir-raj? Jħossib in-naġġ tiegħu. Dak li jagħmel ir-raj, imexxi n-naġġ tiegħu, jaf in-naġġ tiegħu waħda waħda, lest li jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu, lest li jmut għan-naġġ tiegħu, dan hu r-raj. Erodi sejjaħ il-maġi bil-moħħbi u jitkixxef bir-reqqa minn għandhom iżmien li deritilhom il-kewba, imbagħad jibgħathom Betlem morru staqsu sewwa għat-tifel u meta ssibuh ejjew jgħiduli ħalli jien ukoll niġi nqimu. Araw l-ossessività li bija Erodi u x'hekk jindaga, jinvestiga fejn it-tarbija. Għandna żewġ dettalji ara, tkixxef bir-reqqa.
U mbagħad isfel morru staqsu sewwa għat-tifel. Staqsu sewwa għat-tifel. Sibuh lit-tifel. Interessanti din il-persuna paranoika. Paranoiku jfisser xi ħadd li jara t-teddid il-ħin kollu madwaru. Jibża li se jaħbtu fuqu, jibża li se jaqbżu fuq il-ħin, ma kontinwament. Allura morru fitxu bir-reqqa għat-tifel. Araw x'insikurezza miskejn kien qiegħed jgħix dan il-personaġġ. X'biża kbir għaliex għax kitlef il-poter se jibqalu. Xejn. U x'jiġri? Il-maġi jitilqu u wara il-kewba li kienu raw tiela bdiet tmixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Hawnhekk San Mattew, ma ninsewx li l-Vanġelju ma miktubin b'reqqa kbira. San Mattew irid jurina li l-kewba hija Ġesu. Il-kewba hija Ġesu. Din il-kewba tieqaf fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba imtlew b'ferħbieħ tas-sew. U mill-ewwel xiġri meta mbagħad daħlu d-dar u raw li t-tifel ma' ommu mela dik hija l-kewba. Ferħu ferħ kbir tas-sew meta daħlu d-dar raw li t-tifel ma' ommu Marija. Il-kewba hija Ġesu. Id-dawl veru tal-ħajja tagħna huwa Ġesu. Issa dejn ma nixtieqx li tibqa' formula hekk u x'hekk li nitalmuha bl-amment u ma jkollha l-ebda tifsira jew implikazzjoni fuq il-ħajja tagħna. Imma xi fisser Ġesu huwa tassew il-kewba, xi fisser? Illi dak kollu li jiġrilni, dak kollu li jiġrili fil-ħajja, dak kollu li jiġrilna fil-ħajja. Jiena iva l-ewwel irid inħares orrajt bir-raġuni tiegħi u nara ftit kif se nsolvi jew kif se din id-diffikultà kif se ngħixha u x'hekk u jekk hemm il-mezzi biex li jistgħu jenuni fija fejn fien immur fejn xi ħadd nieħu parir jew fejn tabib li jista' jtini dawl, iwa dak kollu rrid nagħmlu. Dik hija l-ewwel parti. Il-maġi li jħarsu, li jistaqsu, li jfittxu, li ma jorqdux fuq il-problema, imma li jfittxu dik iva l-ewwel parti. Imma hemm it-tieni parti li rridu nagħmluha. Alla x'inhu jgħidli b'dan li għaddej minnu. Alla Ġesu x'irid jgħidli b'din l-istorja li ġrat li qed tiġrili. Ġesu fejn irid iwassalni? Kif qiegħed jiltaqa' miegħi Ġesu f'din is-sitwazzjoni? Jekk hix problema jew jekk hix sitwazzjoni pożittiva. Kif qiegħed jiltaqa' miegħi Ġesu? Dawn il-mistoqsijiet iridu nagħmluhom. Dawn huma l-mistoqsijiet li jagħmlu l-maġi lill-iskribi meta jqalbu l-iskrittura. Dan hu s-sens ta' tfittejx li jagħmlu l-maġi fil-kelma tal-Alla. Għax hija l-kelma tal-Alla mhux biss ir-raġuni u x'hekk. Mhux biss il-ħolqien ta' madwarna u l-esperjenza li għandna tal-istorja tal-ħolqien mhix dik biss tagħti dawl fuq il-ħajja tagħna. Imma għandna bżonn id-dawl tal-kelma. Għalhekk qawwi ħafna dan il-Vanġelu u għall-Vanġelu tiegħi tiegħek aħna l-maġi. U bħal maġi nistgħu jew infittxu u nħallu l-ewwel ir-raġuni u mbagħad il-kelma tal-Alla idawluna. Jew inkella nagħmlu bħal Erodi. Tant inkunu marbutejn minħabba l-biża' tagħna, minħabba l-insikurezza tagħna, mas-sitwazzjoni li qed ngħixu illi jekk tinqala xi ħaġa nkunu rridu bil-fors nerġgħu mmorru lura għalfejn konna. Intom araw x'inhu jiġri fil-pandemija. X'inhu jiġri fil-pandemija? Bilġri nieħdu l-vaccine għal xiex għalfejn. Mhux biex nibdew ħajja ġdida. Le. Mhux biex ngħidu misma' imma din il-pandemija, imma dan il-virus. Liema perspettivi ġodda qiegħed jiftħilna. Min barra dawk li jagħlaq, min barra dak li ma nistgħux nagħmlu, liema possibilitajiet ġodda qiegħed jagħtina. Liema toroq ġodda qiegħed jiftħil. Le, mhux dik ir-raġuni tagħna, mhux hekk. Le, aħna nagħmlu bħal Erodi. Jiġi l-vaccine biex immorru lura għal kif konna qabel. Ħalli nibqgħu nagħmlu dejjem kif għamilna. U x'jiġri nitilfu l-opportunità ta' okkażjonijiet ġodda li jistgħu jenuna narrikkixxu nagħmlu iktar sinjura il-ħajja tagħna milli kif kienet qabel. Għaliex?
Għax il-bniedem aħna magħmulin nirreżistu. Aħna magħmulin u xek niddefendu dak li għandna. Għaliex? Għax dak li ma nafx l-unknown nibża minnu. Anki jekk hu sabiħ, anki jekk hu pożittiv. U din tibda diġà minn meta nkunu fil-ġuf tal-om. Nafu li rridu noħorġu, inħossu l-bżonn li ma nistgħux nibqgħu hemm għax se nifgaw, għax se mmutu, imma rridu nibqgħu hemm u ma rridux noħorġu. U din terġa' tiġrilna kontinwament fil-ħajja u iktar mal-mewt, mal-mument tal-mewt. Nafu u xek, għalmenu l-fidi tgħidulna illi il-mewt hija l-ġewf li jwellidna jisparana għal ħajja ġdida, għal ħajja isbaħ, imma le, aħna nintrabtu ma dak li għandna. U bekk nitilfu l-opportunità tal-ġdejt, l-opportunità li jkollna toroq differenti, toroq li wasluna għal iktar sabiħ minn qabel imma nibżgħu minħabba reżistenza, minħabba diffikultà u xejn li għandna kollha kemm aħna illi fejn konna nafu, fejn se nkunu ma nafux. L-espressjoni kif raw il-kewba imtlew b'ferħ kbir tassew hija l-esperjenza li nagħmlu kull wieħed u kull waħda minna meta nħallu lil Ġesu, meta nħallu l-kelma iddawwa lil ħajja tagħna ta' veru. Jien naħseb li dejn irridu nkunu ftit iktar esperjenzjali xirrid ngħid. Ġifieri jekk il-kelma Alla tibqa' kelma u x'hekk li nafu li nisimgħu u li nieħdu gost bija u li tfehmna u ma ssirx azzjoni din l-esperjenza tal-ferħ ma aħna nagħmlu qatt. Ma ssirx realtà din l-esperjenza ma nagħmlu qatt. Interessanti għax il-maġi kellhom kelma li ddawwal l-emil, l-azzjoni. Idu nifhmu ftit. Ġifi dawn ma kienx hemm il-kelma biss, le, imma l-kelma saret azzjoni. F'Betlem tal-Ludija. F'Betlem tal-Ludija. Hemmhekk se jitwieled il-mexxej. X'għamlu? Qabdu triq minn Ġerusalem għal Betlem. Mela jekk il-kelma qiegħda turini xi ħaġa u xejn. Jien ma nikkuntentax ruħi biss. B'dak li l-kelma uritni, b'dak li qiegħed nifhem, le, għax dik tkun biċċa. L-esperjenza tkun sħiħa meta l-kelma nipprova npoġġiha fil-prattika. Meta nimxi kif tgħidli l-kelma. U allura hemmhekk kif raw il-kewba imtlew b'ferħ kbir tassew. Din l-espressjoni tafu fejn insibuha darb'oħra biss f'San Mattew meta in-nisa jaraw l-anġli fil-qabar li jgħidulhom għalfejn qegħdin tfittxu lil dak li juħaj fost il-mejtejn. Mhuwiex hawn, imma qam. U n-nisa meta jiltaqgħu ma' Ġesu jimtlew jgħidilna l-Vanġelu b'ferħ kbir tassew. Hija l-laqa ma' Ġesu li tlaqqana b'ferħ kbir tassew. Hawnhekk għandna il-maġi dawn il-magoj, il-maġi illi kemm għall-Lot u kemm għalina l-insara huma nies ħżiena li ma jistoqilhomx. U fl-aħħar tal-Vanġelu għandna n-nisa li assolutament ma kienx jiġu kkalkulati. U ma dawn jistgħu jġarbu l-esperjenza vera tal-ferħ għaliex għax għandhom kwalità indispensabbli għal mixja nisranija, l-umiltà. L-umiltà, il-kapaċità li jarfu li weħidhom mhumiex kapaċi, li hemm bżonn tad-dawl li jiġi minn x'imkien ieħor. Kull Vanġelu jispiċċa jidħlu fid-dar, raw li t-tifel ma' ommu, inxteħtu fl-art jiqimuh, jiftħu t-teżori tagħhom u joffrulu rigali deb, inċens u mirra. Jaraw li t-tifel, li tara li t-tifel. L-iskop tal-mixja tagħna nisranija u li naraw li t-tifel, fi kliem ieħor naraw li l-Ġesu fina. Li Ġesu jsir ħaġa waħda magħna. Għax fl-aħħar mill-aħħar l-esperjenza tal-fidi hi personali, hi tiegħek, hi tiegħi ta' kull wieħed u kull waħda minna. Aħna fil-mixja tagħna u x'hekk, fid-diffikultajiet li għaddej minnhom bħalissa, fil-problemi li għaddej minnhom bħalissa u x'hekk. Nirraġuna kemm nirraġuna nfittex l-iskrittura xtej li ddawwalni, imma fl-aħħar mill-aħħar l-iskop tal-mixja tiegħi ta' kull diffikultà li ngħix
U fl-aħħar mill-aħħar l-iskop ta' ħajti kollu wieħed illi Ġesu Kristu jsir bniedem magħmul fija jgħidilna San Pawl. Jimmatura fija, jikber fija. Jikber fil-persuna tiegħi. Jien insejr iktar Ġesu, jew inħalli lil Ġesu jippossedini iktar, jieħu over f'ħajti iktar. Għax dak hu l-uniku dawl, m'hemmx dawl ieħor, m'hemmx dawl aqwa u isbaħ. U din hija l-esperjenza tal-maġi. Jaraw lit-tifel u jinżlu jinxteħtu fl-art quddiemu iqimuh. Hawnhekk għandna espressjoni qawwija ħafna, il-proskinesis, jimteddu mal-art iqimuh, jimteddu għal kollox mal-art iqimuh. Meta inti timtett mal-art quddiem persuna, jittejlu isma' hu r-rida tiegħi, hu l-emozzjonijiet tiegħi, hu l-azzjonijiet tiegħi. Nixtieq li dak kollu li hu tiegħek ikun tiegħi, dak kollu li hu tiegħi ikun tiegħek. Imbagħad ikomplu billi jagħtuh joffrulu r-rigali, debb, inċens u mirra. Id-debb u xek huwa r-rigal moti l-islaten lir-rejiet, imma id-debb jistgħu joffruh mhux il-lud biss, mhux il-lud biss. Ġesu mhux sultan tal-lud biss, imma hu sultan anki ta' kulħadd, anki tal-oħrajn, anki tal-magoj. Għalhekk San Mattew joqgħod attent biex jgħidilna x'rigali jagħtu lil Ġesu. Ġesu huwa s-sultan ta' kulħadd, il-mexxej ta' kulħadd, ir-raj ta' kulħadd. Imma mhux id-debb biss joffrulu lil Ġesu, joffrulu wkoll l-inċens. U l-inċens, x'inhu l-inċens? L-inċens huwa dak il-materjal u xek, dawk il-ħwawar u xek, illi huma riservati għal qima għat-Tempju ta' Ġerusalem, riservati għal poplu ludi u anki dawn, mhux il-poplu ludi biss jista' jqejm lill-Alla u jqisu bħala mulej tiegħu, bħala Alla tiegħu, imma l-popli kollha, anki dawn li ġew mill-Lvant. U l-mirra insibuha fil-ktieb tal-Anja tal-Anijiet bħala il-fwieħa tal-arusa. Il-mirra hija l-fwieħa tar-relazzjoni, tal-intimità tar-relazzjoni. Alla li dejjem jippreżenta ruħu bħala l-arus u l-poplu ta' Iżrael l-arusa. Il-mirra hija s-sinjal illi mhux il-lud biss, mhux il-poplu ludi biss, huwa l-arusa ta' Alla, huwa l-maħbuba ta' Alla, imma l-popli kollha, kull wieħed u kull waħda minna, aħna l-maħbubin ta' Alla. Hekk huma 3 tipi ta' relazzjoni, 3 modi ta' kif aħna nistgħu nirrelataw mal-persuna ta' Ġesu u xek, u s-sultan tagħna, il-mexxej tagħna, u s-saċerdot tagħna, u Alla tagħna, l-inċens, u l-maħbub tagħna, il-mirra, u dak li jħobbna u dak li aħna nħobbu. U allura jerġgħu lura lejn arthom minn triq oħra. Jerġgħu lura lejn arthom minn triq oħra. Nsibu dill-espressjoni, jarari ħafna fl-iskrittura dill-espressjoni. Insibuha darba oħra fl-Antik Testament biex turi kif il-poplu ludi iħalli it-triq tal-Allat Foloz u jerġa' lura lejn triq oħra, minn triq oħra, jerġa' lura lejn Alla veru. Ekku din l-espressjoni nsibuha hawnhekk propju fil-konklużjoni ta' dan il-Vanġelu biex turina li l-laqa tagħna, l-laqa vera tagħna mal-persuna ta' Ġesu x'tagħmel imbagħad. Tbedna, teħlisna mill-ħafna idoli, minn ħafna allat, minn ħafna sikurezzi foloz li aħna nkunu rridu li aħna nintrabtu magħhom fil-ħajja. Fil-qosor ħafna. L-istorja tal-maġi tallimna li l-mixja tagħna għandha 5 tappi, 5 stages. L-ewwel qabel kollox. Meta hemm diffikultà fil-ħajja tiegħek, jew meta hemm xi ħaġa li tferħek fil-ħajja tiegħek, meta hemm kewba, meta hemm stilla, inti taqbad u titlaq timxi. Number 1, titlaq timxi. Titlaq timxi, titfittex. Tibda tfittex. Tfittex ir-riċerka. Importanti ħafna riċerka li tibda tfittex. Dak huwa l-ewwel punt. L-ewwel punt li għandna nagħmlu, nibdew nifittxu, nibdew nimxu, nibdew nirraġunaw b'moħħna nistaqsu. It-tieni punt. Inħallu lill-Iskrittura ddawwalna. Inħallu l-kelma talla ddawwalna fil-ħajja. Din hija verament biex ngħidu hekk u xekk riċetta, skills ta' kif għandna ngħixu l-ħajja tagħna nisranija, l-ħajja tagħna ta' kuljum.
Inħalli l-kelma tal-Alla ddawwalni fuq id-diffikultà. It-tieni punt. Nistaqsi l-kelma tal-Alla. Alla it-tielet punt. Il-kelma tal-Alla timlini bil-ferħ. Meta raw il-kewba jidilna l-Vanġelu wara li ħarġu mill-palazz ta' Erodi u jikkonfrontaw ruħhom mal-kelma, imtlew bil-ferħ. It-tielet punt. Ir-raba' punt. Il-kelma tal-Alla u l-ferħ ilaqqawk mal-persuna ta' Ġesu u tinżel ta' turaħ lil Ġesu. Ġesu jsir is-sejt, il-mulej, il-mexxej ta' ħajtek. U l-ħames punt, il-ħajja tiegħek tgħixha bħala qotja. Tagħti lilek innifsek lilu fl-oħrajn. Tagħti lilek innifsek billi r-relazzjonijiet tiegħek ibda mill-familja, fuq ix-xogħol, mal-ħbieb kull fejn ikunu, isiru ikollhom karatteristika waħda, il-qadi, is-servizz, l-għajnuna, l-imħabba mingħajr ma taqta'. Mela nfittxu, nirraġunaw, nistaqsu l-kelma tal-Alla li timlina bil-ferħ, ninżlu naduraw lil Ġesu u nagħtu lilna nfusna. Il-mulejja tina li din l-esperjenza tal-maġi tkun ukoll l-esperjenza ta' kull wieħed u kull waħda minna. Kieġobkom inqu bil-wieqfa kantaw flimkien talba tal-aħwa, talba tal-missier. Missierna, Abba missier, missier li inti fismewin, jitqaddes l-isem tiegħek fil-qalb ta' ħafna wlied. Missierna li inti fismewin, tiġi salnatek mulej, tiġi salnatek, tiġi salnatek, ikun dak li trid int kif is-sema dak fl-ard. Tiġi salnatek, tiġi salnatek, ikun dak li trid int kif is-sema dak fl-ard. Missierna tina il-ħoss lejxin li għanna bżon kull jum. Aħfrilna d-nubit tana kif naħfru l-bnedmin li mana u ma kienu midjunin. Missierna l-addaħalix fi żmien ta' tensjoni u tiġri. Eħlisna minn kull ħażen mix-xibka tal-qarri, eħlisna minn kull erb tal-lamijiet. Tiġi salnatek mulej, tiġi salnatek, tiġi salnatek, ikun dak li trid kif is-sema dak fl-ard. Tiġi salnatek, tiġi salnatek, ikun dak li trid, ikun dak li trid, ikun dak li trid, kif is-sema dak fl-ard. Il-mulej magħkom, iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-missier li ben u l-Ispirtu Santu morru wejxu fil-paċi ta' Kristu. Lejla tajba u l-ġimgħa tajba lil kulħadd. Nila tibki xizjen,
Gesù bambin. Halina biki at siyang namidimbing. Ayaw, ya Anjali misse, mamia mia, day nalali hala kong bambing jawab visniya. Hindi natin kichizyan, hindi Jesu bambing. Alin albigin, asyang namigimbing. Ayaw daraw, paine kong bilalagin talangin. Bambing sabi, uhe